Il-Fondazzjoni Marigold dnediet dalgħodu bosta attivitajiet li se tkun qed tittella matul ix-xahar ta' Ottubru biex tkompli żżid l-għarfien dwar il-kanċer tas-sider, wieħed mill-iktar kanċer li jolqot nisa Maltin. Bit-tema tibżax tiffaċċja l-biża', iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat nediet it-tielet edizzjoni ta' Pink October u qalet li din is-sena il-fondi miġbura matul l-attivitajiet se jmorru biex il-pazjenti jingħataw kura aktar speċjalizzata u li twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar. Affarijiet differenti għaddejjin, sar ikollna lokalitajiet differenti fejn ħanżuruhom, ħanixalu postijiet differenti bil-kulur roża, sa jkollna l-bike ride, sa jkollna l-mixja bil-lejl, sa jkollna wkoll il-ballu ir-roża fejn nistiednu n-nies jattendu flimkien mal-kunċert mill-Forzi Armati ta' Malta. Ħaġġeġ in-nies jiffollowjawna fuq Facebook, jiffollowjaw l-affarijiet li nkunu qegħdin inħabbru. Id-direttur tal-promozzjoni tas-saħħa Paula Vassallo qalet li aktar minn terz tal-każijiet ta' kanċer fuq in-nisa huwa dak tas-sider. Fid-dawl ta' dan appellat biex aktar nisa jilqgħu l-istedina li qed issirilhom biex jagħmlu t-test tas-sider. Saru 64,000 mammogram li però aħna batna 120,000 stedina. Allura aħna l-messaġġ tagħna, fatti l-messaġġ ta' din il-kampanja is to face your fear. Fu dak il-pass u importanti li wieħed jaċċetta dik l-istedina jiġi il-National Breast Screening Program, aħna nibatulhom ittra kif wieħed jalaq 50 sena. Is-Sinjura Vassallo qalet li dan il-kanċer jorqod aktar nisa mill-irġiel u ħeġġet lil pubbliku jieħu l-prekawzjonijiet. Iktar nikbru infatti l-iktar komuni fin-nisa bejn 50 u 69 sena. Il-ġenetika fil-familja jkun hemm il-family history kif ukoll wieħed li jkollu l-piż żejjed in-nuqqas ta' attività fiżika u l-użu eċċessiv tal-alkohol. Is-Sinjura Vassallo qalet li 200% tal-persuni milquta minn dan il-kanċer qegħdin jibqgħu jgħixu bis-saħħa tal-kura li qed jingħataw, rata li hija ftit ogħla minn ta' pajjiżi Ewropej.